Wara Franco De Bono, Jeffrey Pulcino Orlando huwa t-tieni deputat nazzjonalista li jemmen li għandha tissejjaħ elezzjoni ġenerali. Kollox beda minn kumment fuq Facebook fejn Pulcino Orlando kiteb li Lorenz Gonzi kien elett demokratikament bħala kap nazzjonalista u Prim Ministru. Għalli bħalissa mhuwiex fl-interess tal-poplu li jkun hemm diskussjoni dwar min għandu jmexxi il-Partit Nazzjonalista. Għalhekk fid-dawl tan-nuqqas ta' fiduċja li Franco De Bono iddikjara f'Lorenz Gonzi m'hemm ebda alternattiva li fil-Prim Ministru jsejjaħ elezzjoni bikrija jew jitlob vot ta' fiduċja fil-Parlament. Inħoss li fis-sitwazzjoni attwali fejn hemm membru parlamentari li qed jgħid li mhuwiex lest li jagħti l-appoġġ lill-Prim Ministru, il-Prim Ministru m'għandux għażla ħlief li jsejjaħ elezzjoni jew nkella jsejjaħ għal vot ta' fiduċja. Jeffrey Pulcino Orlando għalli f'każ li jittieħed vot ta' fiduċja huwa ser jivvota favur il-gvern għax jemmen li kien elett mill-poplu biex jirrispetta il-mandat elettorali ta' 5 snin. L-istess talba l-elezzjoni bikrija jew vot ta' fiduċja saret mill-backbencher Franco De Bono waqt konferenza tal-aħbarijiet li indirizza s-sibt wara nofsinhar. Il-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat diġà kiteb ittra lil Speaker Michael Frendo fejn talbu biex ilaqqa l-Parlament b'urġenza matul il-ġimgħa d-dieħla. Dan il-pass għandu jiddetermina jekk il-Gvern għandux l-appoġġ tal-maġġoranza parlamentari blan li titneħħa l-inċertezza li qed tfixkel il-ħidma fil-pajjiż.